Tnediet konsultazzjoni pubblika r-residenti f'Gurin b'mod speċjali dawk l-aktar viċin iż-żona li fiha se jitwettaq il-proġett bl-isem ta' District Park, l-ewwel park ta' xorta tiegħu fil-lokalità b'aktar minn 50,000 metru kwadru ta' spazju miftuħ. Din il-laqgħa ġiet organizzata mill-Kunsill Lokali tal-Fgura flimkien ma' Project Green fejn ġie spjegat li din l-art mogħtija mill-Gvern tkopri mill-ground tal-futbol sal-ġnien ta' San Clement. Fil-preżentazzjoni li saret mill-perit ta' Project Green Cheryl Camilleri ġie spjegat li minn żona li fiha ammont ta' skart terapin u nuqqas ta' sigurtà dan il-proġett se jkun qed jiffoka spazju għall-attività fiżika, żoni pedonali u għaċ-ċiklisti u anke għal persuni bi problemi ta' mobilità soċjali fost l-oħrajn. Dan il-proġett se jkun qed jinkludi wkoll design spazju ta' parkeġġ għal vetturi, ma dan se jkunu qed jitwaħħlu aktar minn 350 siġra ġdida, jinbnew żewġ ġibjuni ġodda u sistemi ġodda tal-maniġġar tal-ilma. Is-Sindku tal-Fgura Clayton Kaskun Portelli qal li dan il-proġett u ħolma li kellu għar-residenti f'Gurin u issa se jkun qed isir realtà. Hemm minna bi sħiħ illi l-lokalità tal-Fgura m'għandha xejn inqas minn lokalitajiet oħra sabiex ikollha spazju miftuħ, green area fejn il-familji tagħna mhux biss fil-weekends imma anka matul il-ġimgħa jkun jistgħu jmorru għal ħin rekreattiv u jqattaw kwalità ta' ħajja aħjar.